Fuq il-blog tiegħu Franco De Bono qal li kien offrut kariga prestiġjuża fl-istess livell ta' segretarju parlamentari biex 3 xhur ilu ma jivvutax kontra u mal-oppożizzjoni fuq il-mozzjoni r-riżenja ta' Carmine Fsud Bonnici. Iżda Franco De Bono maċċettax u baqa' jinsisti li Carmine Fsud Bonnici kellu jassumi responsabilità ta' nuqqasijiet tiegħu għal mod kif mexxa l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Fis-qarrija ta' sentenza Lorenz Gonzi ċaħad din l-aħbar, iżda Franco De Bono akkuża lil Lorenz Gonzi li qed jikdeb u li lest jaffaċċjah pubblikament. Dan għaliex fideh għandu dokumenti li waslu għandu mingħand medjatur mibgħut mill-istess Prim Ministru biex 3 xhur ilu ma jivvutax mal-oppożizzjoni. 24 sija wara li saritlu din l-isfida, Lorenz Gonzi iżda baqa' siket u ma tkellimx. Bl-istess mod baqa' siket u ma ħatar lil ħadd flok Carmine Fsud Bonnici wara li l-maġġoranza tal-parlamentari sfiduċjaw it-tmexxija tiegħu. Pass li kien interpretat minn ħafna bħala riflessjoni tal-qasma kbira li teżisti fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, tant li Lorenz Gonzi kien kostret li biex ma joħloqx problemi ġodda fost id-deputati tiegħu stess, minflok għażel deputat biex jieħu post Fsud Bonnici ħa kollox taħt il-kontroll tiegħu. Kif sar magħruf ir-riżultat, Carmine Fsud Bonnici riżenja minn Ministru, b'Lorenz Gonzi għat-tielet darba din is-sena isejjaħ vot ta' fiduċja fil-Gvern.